Ħaddiema tal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità se jgawdu minn kundizzjonijiet ta' xogħol aħjar permezz ta' ftehim kollettiv ġdid li ġie nnegozjat bejn is-sezzjoni ta' Relazzjonijiet Industrijali fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru, l-Unjin ħaddiema Magħqudin u tmexxija tas-CRPD. Dan il-ftehim jinkludi titjib fil-pakkett finanzjarju bżieda ta' 2.5% fis-salarji u se jkopri sa tmiem is-sena 2026. Permezz ta' dan il-ftehim il-ħaddiema se jkollhom aktar flessibilità fuq il-post tax-xogħol biex ikun hemm aktar bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja. Aspetti ieħor li ngħata attenzjoni matul in-negozjati kien biex tinħoloq struttura aħjar biex il-ħaddiema jkollhom inċentiv li javvanzaw fil-karriera skont il-ħiliet tagħhom u tingħata bażi aktar b'saħħitha biex l-istrateġija tal-infurzar tal-Kummissjoni tkompli tikber. In-numru ta' ħaddiema mas-CRPD ammonta l-40 u kważi nofshom huma persuni b'diżabilità. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli spjegat li b'dan il-ftehim qed jiġu mtejba l-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema. Ftehim kollettiv li għadu kemm ġie ffirmat u li se jgħodna 3 snin li ġejjin se jkun qed jara pakkett aħjar finanzjarju għal dawn il-ħaddiema kif ukoll flessibilità aktar fuq il-post tax-xogħol. L-Aġent Kummissarju tas-CRPD Rhoda Garland stqarret li dan il-ftehim huwa pass importanti fl-istrateġija tal-Kummissjoni filwaqt li rappreżentanta tal-UHM Isabel Farrugia awgurat li dan iwassal ukoll biex is-settur ikompli javvanza u jkompli jsaħħaħ id-drittijiet tal-persuni b'diżabilità.